Malta mhix eċċezzjoni fejn jidħol ir-reat kriminali ta' traffikar ta' persuni. Forsi aħna ftit fortunati li l-figuri mhumiex daqshekk kolin, imma rridu nżommu saqajna mal-art u rridu nkunu preparati u rridu naħdmu anke fil-preżent. Il-Fondazzjoni għas Servizzi tal-Ħarsien Soċjali fil-fatt organizzat dal-event l-Elected Awareness Campaign li nqajmu ċertu kuxjenza biex ngħidlek u bħala Ministeru meta jkun hemm vittmi jiġu identifikati bħala tali kooperazzjoni sieħa mal-Pulizija, mal-Ministru tal-Affarijiet Barranin u ma' diversi entitajiet oħra tkun l-Aġenzija appoġġ li hija parti mill-FSWS li tipprovdi għal ħarsien akkomodazzjoni ta' dawn il-persuni. L-importanti f'din is-sitwazzjoni naħseb hawnhekk irridu dejjem inħarsu kif naħdmu dejjem aktar flimkien bħala Ministeri, bħala Aġenziji, bħala Ministeri u kif ukoll fuq kollox naħseb anke flimkien bħala pajjiżi.